Il-Gvern kien jaf bl-iskandlu illi kien għaddej fih dan identità u żamm kollox moħbi mill-poplu Malti Wawċi. Dan apparti li ma jistax jagħti garanzija hemm x'aktar skandli illi ma nafux bihom. Dan kollu ġie konfermat mill-Ministru Byron Camilleri nnifsu f'intervista mal-Journal Times of Malta kif żvela illi fix-xhur li għaddew identità kienet issospendiet uffiċjalment tagħha brabta ma' dan il-każ serjissimu. Madankollu, il-Ministru Camilleri baqa' vag fuq bażi ta' xiex ġie sospiż. Biex ngħidlek xi ħaġa li forsi għadha ma ħarġitx, xurilu meta għamu dal-każijiet, identità kienet ukoll sospendiet persuna li kienet taħdem magħha illi kien hemm sospetti dwarha u għamlet anke rapport lill-Pulizija f'dan ir-rigward. Mela jiena qed ngħidlek sospendita lill-persuna. Fuq jekk għamlet x'aġir li ma kellux isir. U issa mbagħad investigazzjonijiet tkun vak, x'aġir kien dan? Aġir jekk dil-persuna għamlet x'affarijiet li ma suppost tagħmel. Issa jien ma nistax nagħtik iktar dettalji għax l-investigazzjonijiet imma għandha x'taqsam il-Pulizija jagħmlu ma' każ partikolari, ma' każijiet partikolari. Imma li huma relatati ma' taħwit f'ID cards. Huma relatati ma' wieħed mill-abbużi li semmejna li seta' kien hemm. Fl-istess jum tal-ħadd il-Gazzetta Malta Today ukoll ippubblikat intervista mal-Ministru Byron Camilleri fejn mistoqsi b'insistenza jgħid kemm hemm persuni involuti fir-reki ta' identità huwa rrifjuta li jagħti ammont bil-Ministru hawn ukoll jikkonferma li l-Gvern kien ilu jaf bl-iskandlu. Meta l-informat numru ta' xurilu. Issa, u ferm qabel ħankunu ċari ma kien hemm kwalunkwe allegazzjoni fuq il-medja. Kemm ma' Times kif ukoll Malta Today, Camilleri saħaq illi brabta mal-każijiet tal-isptar fejn persuni qed ikollhom rekords imħawdin ma' ħadd ieħor bħal fil-każ ta' persuna li qalulu li kien ilu rreġistrat bħala mejja ta' 3 xhur, il-Ministru insista li din hija sistema l-kollox separata. Ta' filwaqt li prattikament talab lil poplu biex jikkonsla bil-ħidma l-oħra li qed tagħmel l-Aġenzija Identità. U allura jekk jgħidu li m'hemmx korruzzjoni. Sew jiġifieri hemm dat-taħwit, għax it-taħwit xi taħwit hemm żgur. Però qed insemmu ħafna identità markejja identità mhix l-expatriates biss. U dwar l-iskandlu fil-leża żvelat mill-avukat Jason Azzopardi ukoll il-Ministru baqa' jfarfar. Madankollu mitlub biex jagħti garanzija li preżentament mhux qed jinħafru ċitazzjonijiet Camilleri naqas milli jagħmel dan. Imma insista li jekk isir jaf b'xi ħaġa jirrapporta. Dan filwaqt li ddikjara li kien hemm min talbu biex tinħafer xi ċitazzjoni. Tista' tina garanzija li mhux qed jinħafru ċitazzjonijiet bħalissa. Jiena qed ngħidlek li ma nippermettix dak. U kieku ikun hemm min jagħmel dak u jiena nsir naf. Tajjeb, nirrapportaħ jiena stess. Jieli nista' ngħidlek fuq personali mhux talli ma nagħmilx, talli kien hemm min iġġieled miegħi għaliex. Saqsieni biex nagħmel xi ħaġa bħal Okej, mela inti ma tagħmilix. Ma it's not enough li inti tkun nadif, inti Ministru għax inti responsabbli biex tara li dal-affarijiet ma jsirux. Mistoqsi jekk jistax jagħti garanzija kemm x'aktar rekits għaddejjin u li jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Ministeru tiegħu Byron Camilleri qal illi ma jistax. Għax s'issa wieħed wara l-ieħor ħarġu. Mark, l-ewwel nett ħadd ma jista' jagħti dawk it-tip ta' garanziji għaliex minn hawn lid-dinja. Jiena dan huwa ministeru wieħed mill-ikbar ministeri għandek eluf ta' ħaddiema li jaħdmu f'dan il-ministeru. Intant, dwar il-każ tal-Vitals, il-ġurnalist Mark Lawrence Zammit insista li kieku ma kienx għad-deputat nazzjonalista Adrian Delija u l-NGO Repubblika, il-probabilità li pajjiżna għadu bl-isptarijiet fidejn il-barranin għax il-Gvern tal-Labor ma xejn. Bil-Ministru jgħid illi hu mhuwiex profeta. Il-Vitals għadu hekk kieku. Jiena m'iniex profeta jew inkella li evidenti. li jiena għax il-Gvern qatt m'għamel xejn. L-istituzzjonijiet tal-pajjiż qatt m'għamlu xejn biex iwaqfu għadan. Mark, jiena ma nafx x'kienu qed jagħmlu jew l-Pulizija għaliex jiena m'iniex parti minn dawn l-investigazzjonijiet li nista' naqra huwa dak illi sar anke meta kien hemm l-inkjesta maġisterjali, il-konklużjonijiet tagħha u l-azzjoni li ttieħdet wara. Camilleri kien mistoqsi wkoll dwar is-suġġett tal-vjolenza domestika u min għandu jġorr responsabilità politika bir-risposta tal-Ministru tkun illi qatt mhux se jkun biżżejjed jagħmlu kemm jagħmlu. Bl-ebda mod Mark ma nixtieq jew nistema' sensittiv imma naħseb għandi obbligu. Inti saqsejtni ma s-soċjetà tagħna jibqa' jkollha dawn it-tip ta' każijiet. Nagħmlu kemm nagħmlu qatt ma ħajkun biżżejjed. Intant, meta saritlu d-domanda għalfejn quddiem dan kollu għadu ma rriżenjax huwa insista li it-track record tiegħu huwa ċar u mistoqsi jekk għandix tiġi investigata ta' minni il-kumpanija segreta fil-Panama Grant, Byron Camilleri sqar illi għandu jiġi investigat kollox.